u lewe responsabilità tana pala partit politiku ija li konna politika li lilkom u li l-ħaddima konna toffri l-opportunitajiet ta' xogħol jiġifieri aktar xogħol xogħol aħjar aħmu iżjed u ħalsu inqas. Dawn huma il-prinċipji li huma rridu naħmu. Naħseb li li ħajżid sena oħra mhijiex miżura tajba. Inti tnaqqas l-opportunità għall-istudenti li ġejn warajna. Fis-sens li jkun hemm distak anke għal Malta. Fejn inti jkollok sena? Fejn ħajkun hemm nuqqas ta' sena jew fis-sixth form u tibqa' tielha sal-università. Tirrifletti l-attitudni tal-Partit Laburista li hija attitudni li ma jisma' minnħatt jinjora l kulħadd u jagħmel dak li jidhirlu hu minkejja li kulħadd qed jgħidlu li din is-sena lasa tagħmel ġid, lasa tikseb xej ma sibxment hija proposta vojta li ma tikseb ebda riżultat pożittiv. Bħala żgħażagħ nixtiequ nibdew id-dinja tax-xogħol kif ukoll nixtiequ niżżewġu jkollna whatever jew nibdew ngħixu ħajjitna u dik naħseb tkun problema biex nibdew nibnu dal-futfut tagħna. Iva, tafetu għall-istudenti żgur, għax kifet naraw illum l-istudenti tigraduaw ta' 21 sena u kulħadd irid jerġa' jidħol fil-kamp tax-xogħol u jien ma naqbilx magħha xejn. Jiena naħseb li aktar milli qed jagħtu każ għall-istudenti qed jagħtu każ għall-ġenituri għax huma jridu jerfgħu il-pejs biex imantnu lil uliedhom. Iva, ovvja, u x'għax titfa' sena lura bħala studenti. Taffetuha ma jmin sena lura x'isejx sena xogħol u paga. Ejwa, naħseb li taffetuhom ħafna għalfatt li jekk studenti tajbin ħajkollhom jirrepetu sena żejda, li ovvjament hija sena moħlija mix-xogħol għalihom u pagu.